Il-ħarsin ta' 25,000 xogħol f'pajjiżna mill-bidu tal-pandemija kien fost l-oħrajn frott l-impenn tal-Gvern lejn konsultazzjoni kontinwa mal-imsieħba soċjali. Dan intqal mill-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela waqt is-Summit Globali tal-Organizzazzjoni Dinjija tax-Xogħol li kellu lan li jiddiskuti l-impatt tal-pandemija COVID-19 fuq id-dinja tax-xogħol. Dan is-summit li foka fuq l-Ewropa u l-Asja ċentrali jipprovda pjattaforma viżibbli u importanti għal gvernijiet, għal ħaddiema u rappreżentanti tagħhom sabiex jindirizzaw l-impatt ekonomiku u soċjali tal-pandemija. Hawn intqal li f'ħafna pajjiżi madwar id-dinja beda l-proċess jirkupraw ekonomikament mill-pandemija. Issemmew ukoll il-metodi ta' kif qegħdin jindirizzaw din l-isfida. Il-Ministru Abela qal li l-Gvern Malti huwa kommess li jipproteġi lil ħaddiema u x-xogħol f'pajjiżna. Dan intwera b'mod ċar waqt il-pandemija kif il-Gvern ħadem mal-imsieħba soċjali. Dan minni ħanki b'konsultazzjoni sħiħa ma' sħab soċjali u dik kien aspett importanti ħafna li ħareġ mhux biss mill-ħidma tal-Gvern Malti ma mill-ħidma wkoll li saret b'mod internazzjonali. Il-Ministru temm jgħid ukoll li issa l-Gvern se jiffoka ħidmietu biex ikompli jtejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.